Mimlija entużjażmu li se jkunu l-ewwel tfal li jirfsu fl-Iskola Primarja ġdida ta' Wied Il-Għajn, l-ewwel mitt tifel u tifla tal-kindergarten taw il-ħajja lil dan il-proġett li sewa ma' 7 miljun euro. Din l-iskola mifruxa fuq medda ta' 6,000 metru kwadru ta' art tinkludi fiha kindergarten, ċentru għal-ħalsin ta' tfal u bosta faċilitajiet sportivi għat-tfal. L-iskola inbniet ukoll b'sistemi li jħarsu l-ambjent, fosthom bini ta' ġibjun tal-ilma tax-xita miġbur fih li se jintuża għal faċilitajiet sanitarji u għat-tisqija. Il-binja li mżebħet ukoll b'kuluri apposta li jiġbdu lajn it-tfal tinkludi parkeġġ kbir taħt l-art li jista' jintuża wkoll mir-residenti wara l-ħinijiet tal-iskola. Filmat imtella fuq is-sit soċjali tad-Dipartiment tal-Edukazzjoni numru ta' studenti li snu l-ferħ tagħhom għal din l-iskola l-ġdida. X'tieħu gost tagħmel iskola? Ximpenġina, x'noqgħod nilab u x'noqgħod impenġi nilab. Isabel Kakija, il-kap tal-iskola, spjegat kif it-tranzizzjoni kienet waħda koordinata ferm e kif kollox kien spjegat lil ġenituri fil-ġimgħat li għaddew. Qalet ukoll li l-iskola l-antika ma nagħlqitx u din l-iskola li ngħatat l-isem ta' San Ġwakin se tieħu numru ta' klassijiet mill-iskola l-antika. Is-Sinjura Kakija qalet ukoll li minkejja l-età tenera tagħhom it-tfal laqgħu din l-iskola l-ġdida b'entużjażmu kbir. Taraw iċċhom jixxel, tarhom jitbismu ferħanin deħlin lejn il-post il-ġdid fejn ħajkunu qegħdin jiltaqgħu ta' kuljum, jitalmu, jagħmlu ħbieb ġodda. Xi ħaġa inkredibbli l-ferħ tagħhom. Hija rringrazzjat ukoll lill-għalliema u ħaddiema kollha li taw semhom sabiex dan il-proġett sar possibbli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.